81% tal-istabilimenti tal-ikel jemnu li l-vouchers li se jagħti l-gvern lil kull min għandu aktar minn 16-il sena b'investiment ta' 50 miljun euro huma kruċjali biex jerġgħu jagħtu l-ħajja lis-settur. Fis-sarriċ li sar mill-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Ikel ġimgħa wara l-ftuħ mill-ġdid tar-ristoranti ħareġ kif aktar minn nofs l-istabilimenti li ħadu sehem marru ferm aħjar mis-sena l-oħra meta kienu reġgħu fettħu wara ġimgħat magħluqin. Fil-fatt uħud mis-siedin qalu li kellhom bejħ 3 darbit aktar minn dak tas-sena li għaddiet wara li kienu reġgħu fettħu. Fil-perjodu li kienu magħluqin, 31% tal-istabilimenti m'offrewx servizz ta' delivery. 33% ta' dawk li offrew id-delivery qalu li l-beħ kien qar mis-sena l-oħra minħabba li żdiedet il-kompetizzjoni, filwaqt li 24% qalu li marru aħjar. 83% tal-istabilimenti li ħadu sehem fl-istħarriġ jemmnu li saħansitra se jmorru aħjar meta jiftwu għall-ikla ta' filgħaxija mit-tnejn li ġej u jinsabu ottimisti ħafna għax-xhur li ġejjin. Aktar minn nofs istidin qed iħarsu b'mod pożittiv lejn it-tieni nofs tas-sena, filwaqt li hemm oħrajn li qed jaħsbu li hemm bżonn madwar sentejn biex tkun irkuprata l-ħsara li saret minħabba l-pandemija. Fis-qarrija tal-Assoċjazzjoni jingħad li s-sentiment ġenerali fost daw kollha li ħadu sehem huwa dak ta' ottimiżmu għalkemm irrimarkaw li l-istabilimenti fis-settur ma jifilħux jerġgħu jagħlqu. Għaldaqstant l-Assoċjazzjoni appellat lil pubbliku biex jikkopera mas-sidin ta' ristoranti u l-miżuri li hemm fis-seħħ għall-benefiċċju ta' kulħadd.